Nilqakom għal programm ieħor politiku. Illum ġewwa l-istudio miegħi għandi l-Dr. Jean-Carl Soler, nirringrazzjak ħafna tal-li lqajt l-istedina tagħna. Anzi, grazzi tal-istedina, però jien m'iniex politiku. Le, nafu. Però illum ħanistaqsik daqsxejn fuq mart li ovvjament ikun fis-soċjetà tagħna u jaffettwa wkoll il-familjari tal-li jkollhom dan il-mart. Nixtieq nibda bil-problema u marda tad-dimensja. X'inhi d-differenza bejn id-dimensja u eżempju l-Alzheimer's li jgħidulek it-tnejn mart ovvjament tal-moħħ. Alzheimer's hija tip ta' dimensja. Mela d-dimensja hija ifhimni, dimensja tidmil nuqqas mill-moħħ, jew l-moħħ mhux jaħdem tajjeb. Però speċifikament aħna soltu ngħidu dimensja li hija marda tal-età. Fil-passat kważi konna nħarsu lejha bħala xaġa kważi normali li inti meta tikber hija normali li pereżempju l-intelligenza tiegħek, il-memorja tiegħek, il-kapaċità ta' konċentrazzjoni tiegħek tonqos. Ġifieri l-moħħ maż-żmien iċ-ċelluli tal-moħħ bil-mod imutu. Kuljum nitilfu numru ta' ċelluli tal-moħħ. Però l-ġisem nisaw. Mhux kollha, imma għax hemm partijiet oħrajn tal-ġisem jirreplacew ruhom mela tmut ċellula tal-muskoli dik tiġi replaced. Però il-muskoli tal-qalb, il-ċelluli tal-muskoli tal-qalb ma jiġux replaced. Il-ċelluli tal-moħħ ma jirreplikawx ruħhom, ma jiġux replaced. Inti bil-mod titlef dik il-kapaċità ma toqpax bl-istess funzjoni mentali ta' 80-90 sena li jkollok 20 sena. Però meta jkun hemm nuqqas aċċellerat jew ikun hemm ċertu sintomi tipiċi ta' dil kondizzjoni li tiġi definita persa poħ li bażikament tibda titlef ċertu funzjonijiet tal-moħħ li huma essenzjali. Per eżempju, l-iktar waħda li ħafna drabi tispikka li inti ma tistax tiftakar affarijiet riċenti. Mela tipikament jgħidu il-persuna tbati bid-dimensja tiftakar affarijiet li jkunu ta' tfulija tagħha, tiftakar affarijiet tal-passat, anke f'dettall. Però mbagħad ma tiftakarx kienet il-bieraħ, ma tiftakarx x'attilha kwarta ilu. U jibdew jitfaċċaw ċertu sintomi. Again, ma rridx nallarma n-nies, jiena ma tantx jiena. Għax jista' jkun li jkollok ħabba stress, ovvjament. ċertu minn daw is-sintomi li ħanajt. Ħafna nies jgħidu anke jien ma jfissirx għandek demenzja. Per eżempju, daw tgħidilhom xkilt il-bieraħ ma jiftakrux. Tgħidilhom x'in il-ġurnata tal-ġimgħa u rridu jaħsbu jew jitfixklu x'ħinu llum issa wara f'sinar filgħodu u tarhom b'diffikultà. Kollhom allura il-kapaċità tal-moħħ li jżomm affarijiet riċenti li jagħmel memorji ġodda ikun difettus. U dina fil-bidu tibda bil-mod. Ara tibda pereżempju bniedem pereżempju jkun għadu kif għamel xi ħaġa u jerġa' jmur jagħmilha. Per eżempju, jibda jinsa, jibda jitkellem miegħek, qed titkellem fuq xi ħaġa u jgħidlek jerġa' jgħidlek xi ħaġa, taf x'sejt ngħidlek u jgħidlek xi ħaġa li jkun qallek jumejn 3 ijiem qabel. Mhux diġà għadli. Però mbagħad tibda tiggrava li pereżempju l-persuna pereżempju mediċini ma tkunx tista' hekk ma jkollix xi sistema jew xi ħaġa. Tuħu l-pillu li qed tieħu mediċini għal mart kroniku, għal pressjoni għolja sokkor, toħodhom darba darbtejn tlieta jew ma toħodhomx għal 3 ijiem tinsa. Tista' tkun il-persuna tibda titfixkel anke in-nies. Tibda n-nies ma tarafhomx. Jista' jkun fl-iktar fażijiet iktar gravi jibdew ma jarfux it-tfal tagħhom. Aħna kellna relativ tagħna li konni nafuh minn konna żgħar u kien spiċċa l-isptar, kien il-kondizzjoni kien fl-aħħar ta' ħajtu morna naraw l-isptar jienu t-tifel u qasarafna. Qed jitkellem ma jipprova jaħbiha li mhux jarafna ma jafx minn aħna. Li persuna ma tibdix tara fit-tfal tagħha stess, ma tibdix tara fil-ġirien, ma tibdix tara fin-nies li taf. U mbagħad f'daqqa waħda tiġi ġurnata u issa tiġi għan-normal li tibda il-memorja forsi timprovja ftit, tibda tara fin-nies, eċetera, jkun hemm anke dik il-varjazzjoni. Però meta naraw daw tip ta' sintomi, skużani l-ħejfif meta jinbidel it-temp,
kif nibdaw dak tip ta' sintomi, mela nuqqas ta' memorja fil-qasir, ġifieri ma jiftakrux affarijiet li s-soltu jiftakru fej poġġejt iċ-ċwievet, qaltet. Nagħmel xi ħaġa darbtej li mhux normali, tgħidilha xi ħaġa l-persuna u tinsa kważi mill-ewwel. Ġifieri jkun hemm deficienza serja fil-memorja. Da mhux qed nitkellmu fuq ix-xogħol tibda tsib l-affarijiet iktar diffiċli minn Minn ġurnata hija partikolari normali dik normali li inti ma teqpax li tkun, però li jkun hemm deterjorament ħafna drabi Rapidu. accelerat. Rapidu, ħafna drabi fuq numru ta' snin, ftit snin. Il-deterjorament tal-funzjoni mentali tant iggrava li tibda tkun ta' periklu għas-saħħa tal-persuna. Pereżempju, l-persuna tibda ma tiftakarx fejn tgħix. Litteralment toħroġ mid-dar, pereżempju tmur tixtri, tiftakar fejn tmur il-ħanut biex tixtri, jew anke hemmhekk titfixkel, tiġi biex tmur lura d-dar u tintilef. Persuna again għatlek ma tarafx il-nies, ma tarafx il-ħin tal-ġurnata, il-ġurnata li mi. Tibda pereżempju taqsam it-triq bla doċċ, tibda tkun ta' periklu għaliha nfisha. Jistgħu wkoll mbagħad jibdew ċertu problemi oħrajn, nuqqas ta' iġene, nuqqas ta' ikel propizju, ġifieri jibdew jinsew jieklu. U meta jibdew dawn tip ta' problemi, l-ewwel qed tkun diffikultà kbira għall-familja. Ħafna drabi meta jaslu f'dan il-livell ikollok bżonn kura speċjalizzata. Meta qed ngħid kura speċjalizzata jew għajnuna d-dar jew inkella anke kura f'istituzzjoni. U ħafna drabi jkun hemm reżistenza mill-qbija tal-familja. Għax jgħidu ma tixtuħu ħsieb il-relative. Mhux jekk jisek biex tarmihom. Isek inti qed tabbanduna, però is-sitwazzjoni il-persuna tkun ta' periklu għaliha nfisha. Pereżempju, tista' toħroġlok mid-dar, jekk ma jkunx hemm xi ħadd magħha d-dar, toħroġlok mid-dar u ma tafx fejn idi. Tintilef. Ġraw diversi każijiet li fatti ta' anzjani li pereżempju ħarġu mid-dar tal-anzjani kien hemm każ famuż fil-medja, jintilfu, jispiċċaw ma jafux fejn qegħdin u jispiċċaw f'sitwazzjoni ta' periklu kien hemm każijiet anke li mietu. Hija niftakar każ minnhom parti. Mela, dal-każijiet meta jkollok din id-dimensja, ħafna drabi tibda bil-mod, jibda b'nuqqas ta' memorja fil-viċin, nuqqas ta' ma jinsew affarijiet li kienu li huma importanti għal funzjoni ta' ħajja ta' kuljum, eventwalment tiggrava li persuna ma tkunx taf x'in il-ġurnata, ma tkunx taf x'in il-ħin tal-ġurnata, tinsa tiekol, tinsa anke tieħu ħsieb tagħha nfisha, normali, affarijiet normali tagħna. Li toħroġ mid-dar tintilef, li taqsam it-triq bla doċċ, li mbagħad tasal anke f'livelli iktar gravi li jistgħu anke ikollhom diffikultà ta' komunikazzjoni man nies, diffikultà u dejjem tiggrava. Meta jkun dik is-sitwazzjoni ħafna drabi jkollha bżonn kura speċjalizzata. Jew kura speċjalizzata d-dar għal min jafforda jkun jista' jġib carer, jew inkella kura f'istituzzjoni. Kollha meta jiġri hekk fil-verità mhux nuqqas tal-familjari li jabbandonaw, għax tibqgħu min jgħidlek kif qed tgħid inti u jew biex ħeles minnha jew ħelset minnha. Le. Tiġi f'sitwazzjoni daqsxejn. U sfortunatament il-kura diffiċli ħafna. Mela għaliex tiġri? Tiġri hemm diversi kawżi, però tnejn mill-iktar importanti. Waħda minnhom hemm vaskolari, ġifieri ma' żmien l-arterji tagħna ma jaqpawx bil-funzjoni normali tagħhom li kienu meta konna żgħar. Jew jibdew jidjiequ, jew jixriefu u allura jkun hemm diffikultà fiċ-ċirkolazzjoni, jkun hemm nuqqas taċ-ċirkolazzjoni. U dak in-nuqqas taċ-ċirkolazzjoni taffettwa l-moħħ, il-moħħ ma jkollux id-demm u l-ossiġenu li għandu bżonn u jibda ma jiffunzjonax normalment, jista' jkun hemm anke reħ ta' apoplesija, però anke mingħajr dak jista' bil-mod il-moħħ jibda jixrief. Allura jibda jkun hemm nuqqas tal-moħħ minħabba ċirkolazzjoni. Hemm kondizzjoni oħra wkoll hija komuni wkoll, sfortunatament li hija l-Alzheimer's, li hija kondizzjoni li jkun hemm proteini mhux normali. Illum qed jaħsbu li hemm amyloid li hija tip ta' proteina anormali, jew tau li hija tip ta' proteina abnormali oħra. Li dawn xi raġuni jkunu depożitati fil-moħħ meta mhux suppost ikunu depożitati fil-moħħ ikunu qishom proteini mhux normali. Allura qed ikun hemm metabolizmu, ikun hemm proteini li jiġu manifatturati ġewwa l-moħħ li mhumiex suppost qegħdin hemm u daw jinterferixxu fil-funzjoni taċ-ċelloli ġewwa l-moħħ, tan-nervituri ġewwa l-moħħ. U jibda jkun hemm tfixkil tal-komunikazzjoni bejn iċ-ċelloli tal-moħħ.
u jibda bil-mod però progressiv, jiġifieri bil-mod però jgħejjem jaqafx. jiżdied tonqos il-funzjoni tal-moħħ li tiġi f'sitwazzjoni fejn inti tmut. Lil tant Jagħmel hemm shutdown. deterjorament li l-bniedem imut minħabba jew direttament jew indirettament minħabba il-kundizzjoni tad-demenzja. Għandek il-demenzja vaskolari, għandek id-demenzja tal-Alzheimer's, hemm ukoll każijiet li huma aktar rari huma pre-senile dementia, pereżempju li tibdilek id-demenzja ta' żgħar. Rajna xi stejjer ta' xi artisti, pereżempju, li kitfaċċaw dak it-tip ta' problemi. Jista' jkun hemm ċertu sports, pereżempju l-boxing, li il-ħsara li ssir fil-moħħ bil-concussions repetuti tal-sports tal-boxing jista' jkun li tisfaċċalek id-dimensja ta' età iżgħar. Minna li hemm ukoll hemm kundizzjonijiet oħrajn, pereżempju tista' tiġi aggravata jew preċipitata b'xi ipoplesija jew b'xi jew jista' jkun pereżempju persuna tbati pereżempju mart fit-tul ta' epilessija mhux ikkontrollata tajjeb tista' eventwalment ikun hemm Titriggerja qabel. titriggerja, però l-iktar komuni li huma tal-età kbira u li jkunu speċifikament minħabba ċirkolazzjoni li forsi tista' tikkura ruħha jew minħabba l-Alzheimer's minħabba metabolizmu ta' proteini. Li semmejta ċ-ċirkolazzjoni wek li ovvjament mal-età dejjem ħajkun hemm f'xi ftit iktar problemi. Jekk bniedem iżomm ruħu attiv, meta tnejt attiv mhux neċessarjament imur jiġri satej kuljum. Tipo jimxi forsi sija kuljum u jagħmel xi ftit jgħin li ovvjament. Mela, jiena ifhimni, jiena minħobb inkun preċiż fuq l-evidenza, ġifieri jiena meta niċċajta ħafna fuq dal-affarijiet, però nitkellmu bis-serjetà fuq l-evidenza. L-evidenza jekk inti tittieħu kura ta' saħħtek, hemm diversi affarijiet li jagħmlu tajjeb għall-saħħa. Mela, waħda mill-affarijiet iktar komuni tagħmel ħsara ċ-ċirkolazzjoni hija t-tipik. Mela jekk inti tpejjeb sigaretti u speċjalment ħafna sigaretti, speċjalment jekk inti tpejjeb iktar minn 20 sigarett kuljum, min ipejjeb 5 jew inqas sigaretti kuljum, ir-riskju ta' mart tal-qalb, apoplesija, eċetera, hija prattikament simili ħafna għal-livell ta' min ma jpejjibx. Mhux qed ngħid li huwa tajjeb li tpejjeb. Għalkemm hemm xi vantaġġi tan-nikotina. N-nikotina ironikament tista' tnaqqas ir-riskju li jkollok id-demenzja fil-qudiem. In-nikotina hija protettiva. U tiġi minn xi ikel ukoll hemm nikotina f'xi ikel partikolari. Inti tomot it-tabak li kien xi ħaġa komuni ħafna fil-passat, inti qed tieħu n-nikotina mingħajr ma tpejjeb. Però n-nikotina pereżempju tista' hemm waħda mill-affarijiet li tista' meta inti tkollok riskju ta' demenzja tnaqqaslek ir-riskju titfaċċalek jew ddum iżjed ma toħroġ. Però ma jfissirx li tpejjeb huwa tajjeb, anzi, jekk inti tpejjeb it-tabak il-qatran jagħmel ħsara lill-pulmun u jagħmel ħsara jżidlek ir-riskju ta' kanser u jagħmel ħsara anke fl-arterju u jżidlek anke r-riskju tal-mart tal-qalb u tal-apoplesija. Mela sigaretti li taqta' sigaretti huwa wieħed mill-iktar fatturi li jista' jgħin biex inti ma jkollokx problemi tal-qalb jew taċ-ċirkolazzjoni jew tal-moħħ il-qudiem. Mela li taqta' sigaretti tgħin għas-saħħa taċ-ċirkolazzjoni tiegħek. Eżerċizzju ftit kuljum u dan mhux qed ngħid ġiri ħafna drabi jista' joħloq problemi. Jekk inti qiegħed f'riskju ta' mart tal-qalb li inti timbotta l-qalb jista' ma ħsara, però li huwa żgur jekk inti timxi pereżempju nofsi 20 minuta kuljum jew 3 darbiet 4 darbiet fil-ġimgħa, dak l-eżerċizzju bil-mod li jżid ir-rata tat-taħbit tal-qalb għal nofsija jgħin biex jistimola ċ-ċirkolazzjoni u anke l-qalb u jgħin biex inti jimprovja ċ-ċirkolazzjoni tiegħek. Jiġifieri nafu li l-eżerċizzju bil-mod mingħajr ma titħabet m'hemmx għalfejn tiġri, mixi fil-wita 20 ta' pass normali jew maġġel jew ftit maġġel għal 20 minuta kuljum, dak jgħin biex inti jistimola l-qalb u jistimola anke ċertu affarijiet fid-demm li jistgħu jgħinu, pereżempju, jintuża żjed kolesterol, jintuża żjed iż-zokkor, iċ-ċirkolazzjoni tgħin tieħu nnifs iktar fil-fond qed tiftaħ il-pulmun, il-qalb qed tħabbat il-muskolu qed jiġi stimolat b'mod tajjeb,
iċ-ċirkolazzjoni iċ-ċirkolazzjoni tgħin ukoll mill-vini, mela inti li timxi li contraction tal-muskoli jgħin iċ-ċirkolazzjoni mill-vini. Hemm diversi benefiċċji tal-eżerċizzju li huma ċari. Però li huwa ċari, inti l-eżerċizzju jżidlek bniedem li jagħmel eżerċizzju regolari pjuttost komparat ma' bniedem li ma jagħmilx, jgħix ftit iktar in-tendenza hi fuq studju osservazzjonali. Però li tagħmel eżerċizzju li huwa tad-dwejja li huwa strapazz, l-ewwel tista' tagħmel ħsara lill-muskoli tweġġa' ġbit ta' ligaments jew hekk jiġifieri sports injuries hemm disċiplina sħiħa ta' sports medicine minħabba sports injuries. Mela li toqgħod attent l-sports li tagħmel ma jżidlekx ir-riskju ta' injuries. U li inti ċertu eżerċizzju estrem jagħmel il-kontlarju. Jista' jżidlek ir-riskju li inti pereżempju li inti tmur ġiri sfrenat qed jagħmel strain fuq il-qalb jekk inti qed tagħmel eżerċizzju iktar mill-window li huwa fiżjoloġiku, inti tibda minflok qed taħraq it-zokkor ma jlaħħaqx il-ġisem. Ara inti tibda teħraq il-fats u tiġġenera l-aċidi fid-demm u jkollok cramps fil-muskoli. Ġifieri dak qed titħabat wisq. Mela l-eżerċizzju huwa tajjeb, però huwa moderat li taqta' sigaretti. Li inti d-dieta tiegħek tkun dieta bilanċata, nutrizzjonali li tinkludi, pereżempju d-dieta mediterranja li jkun hemm l-affarijiet ta' ħxejjex u frott, però ukoll li kun hemm il-laħam aħmar mhux ipproċessat. Mela l-laħam aħmar mhux ipproċessat huwa tajjeb għas-saħħa. Min jgħid mod ieħor proċessat vodri perżut huwa proċessat, mortadella proċessat, salami proċessat, salzetto proċessat, corned beef proċessat. Però l-laħam jekk aħna nixtru sidra ta' tiġiġa, jekk aħna nixtru laħam aħmar li jkun friski u fresh frozen, dak il-laħam huwa tajjeb għas-saħħa. Studju li juru li bniedem li qabel dieta vegana li tkun fuq xejjex u veġetarjana u fuq xejjex biss u tqabbelha mad-dieta li tkun fiha proteini tal-annimali, bajt, tiġiġ, laħam aħmar, frisk jew fresh frozen, imsajjer tajjeb, u inti għandek iż-żewġ dieti, id-dieta li tinkludi il-laħam inaqqas ir-riskju tal-mart tal-qalb. Mela d-dieta bilanċata li tinkludi l-laħam aħmar, li tinkludi il-proteini annimali huwa tajjeb għas-saħħa. Nieħdu ċertu vitamini fat soluble mill-laħam aħmar, mill-laħam il-proteini tal-annimali li ma nistgħux nieħduhom il-ħxejjex. U allura ħafna nies li jkunu vegani bad jieħdu pilloli tal-vitamini. Jekk inti toħodha mid-dieta stess, jiena l-argumenta li hija erġa' aħjar. Again hemm il-benefiċċji taħ-ħxejjex u tal-frott. Il-ħxejjex l-ewwel net għandek il-cellulose li huwa fil-ħaxix li inti fid-diġestjoni tiegħek jgħin. Inti importanti anke l-funzjoni normali u r-regolarità tal-imsaren tajjeb li tiekol il-ħaxix mal-laħam. Mhux toħu laħam biss, imma jew patata li hija starch eventualment issir zokkor ħafna minnha. Inti tieħu wkoll affarijiet li huma frott u ħxejjex li għandek ir-rafiġ li jista' jgħin anke fir-regolarità tal-intestinu tal-musrana tagħna. Plus li qed tieħu vitamini essenzjali u qed tieħu nutriment, pereżempju proteini huwa tajbin għas-saħħa. Mela dieta bilanċata tajba li inti mhux dejjem tikol l-istess kuljum li tvarja fl-ikel, dak kollu huwa tajjeb. Tajjeb għas-saħħa mentali. U hawnhekk ħa nagħmel sforz speċjali, aħna naraw tara l-aħbarijiet, taqra l-gazzetti u issa se tispiċċa d-dinja. No, I'm sorry. Mhux hekk somewhere in between. Id-dinja sabiħa ħafna, il-ħajja sabiħa ħafna. Infittxu sabiħ tal-ħajja, ingawdu l-ħajja. Aħna ġejna kreati mhux biex imbagħtu, aħna ġejna kreati biex ningawdu l-ħajja. Jiġifieri. Għandna regolamenti jekk inti reliġjuż jew jekk inti bniedem etiku hemm regolamenti, però il-ħajja il-meaning tal-ħajja mhijiex li taħdem u taqla l-flus hija li inti tagħmel ħajtek inti tagħmel affarijiet li tuħu pjaċir bihom. Mela idealment ikunu affarijiet li jkunu tajbin u inti tuħu pjaċir bihom. Mela l-ħajja tajjeb li tgawdiha u tajjeb li nħarsu lejn il-ħajja b'mod pożittiv. Dal-aħħar minħabba il-COVID u l-mod kif ġiet tip ta' restrizzjonijiet u l-beżat li kienu qed jitpoġġew minn din il-marda ġdida li hija marda li kienet problema l-sena 2020. Li ġiet estiża mbagħad qabel u wara l-idea tal-klima li issa d-dinja tispiċċa, d-dinja mhijiex tispiċċa, il-klima qed tinbidel.
Bħal qed dejjem. tinbidel bħalma dejjem inbidlet, jista' jkun qed tinbidel ftit iktar malajr minħabba li hemm il-bniedem, però s-soluzzjoni skużi jekk il-bniedem huwa essenzjali għad-dinja, jiġifieri li ngħidu li l-bniedem qiegħed żejjed fid-dinja Huwa estrem ieħor hu. huwa messaġġ negattiv ħafna. Pras it-talim anke tal-iskola huwa importanti jkun pożittiv. Din l-idea ifhem il-programm jismu politiku, jien m'iniex politiku, però ħafna mill-messaġġi xellugin li jiġu mill-ambitu jew soċjalista jew liberali li hemm dan mudell ta' oppressjoni li hemm l-oppressur u l-persuna oppressa u l-gvern jew il-partiti u l-moviment politiku qiegħed hemm biex jaqbes għal gruppi minuri jew għal minoranzi li huma oppressi. Din l-idea hija messaġġ negattiv. Jiena naħseb id-dinja ħafna sabiħħa fiha. Hemm affarijiet ħżiena wieħed tipprova taħdem biex dawk l-affarijiet imorru għall-aħjar. Però dik l-idea li kollox jiġi mpinġi iswed jew skur li jiena ma naqbilx magħha. Sfortunatament hemm ħafna dawn il-messaġġi negattivi, sew fi żmien il-COVID, sew minħabba l-klima, sew minħabba l-gwerer, dejjem gwerer kien hawn fid-dinja. Alright, għak noqdu nħarsu l-negattiv biss, inpinġu ritratt imdallam tad-dinja, indejqu n-nies u n-nies mbagħad ikunu mdejqin jistgħu jaslu l-saħħa mentali. Saħħa mentali u eventwalment qed naraw anke żieda fis-suwiċidi. Ġi xi ħaġa li inti tindirizza mhux biss billi tagħmel il-helplines importanti ħafna, però tagħmilha wkoll billi twassal messaġġi pożittivi. U l-way of living li nistgħu ngħixu. Anke fil-gazzetti li ma tix tiftaħ il-gazzetti u tkun tittalqu tarmi ħlem bl-affarijiet li jkun fihom. Dejjem negattiv, dejjem negattiv. I'm sorry, no. Hemm ħafna sabiħ fil-ħajja, hemm l-arti, hemm il-kultura, hemm in-natura, hemm li tissoċjalizza li kienet xi ħaġa li ġiet negattiva fi żmien il-COVID. Il-klima, li fatt li għandna forsi temp ftit iktar sħun anke hemm l-effett tal-esplużjoni vulkanika li kien hemm sentejn ilu li ma tantx qed tissemma li għandha effett temporanju ħames iktar milli jagħmel il-bniedem żgur. Ħafna iktar milli ċertu media qed tagħti l-importanza tagħha lil dan il-fatt naturali, anzi qed tafas fuq l-artifiċjali biss. Li jkun hemm ftit iktar sħana tgawdiha. Il-fatt li għandna pereżempju terġa' tiksaħ. Xitwa tajba, meta naraw in-Norveġja laħqu l-Iżvezja dil-ġimgħa kellhom l-iktar temperatura negattiva li qatt kellhom f'Jannar. Ekku, jiġifieri l-estremi tas-sħana insom jiġu mpinġi b'mod negattiv. L-estremi tal-gas ħajjentfew. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar anke din il-ħafna paniku fuq il-klima naħseb huwa kompletament inappropjat. Qed ikun hawn anke ħafna pressjoni ta' taxxi u għola tal-ħajja li hija xi ħaġa li wkoll qed tagħmel peace kbir fuq il-familji, nies jaqtaw qalbhom milli jkollhom it-tfal, milli jkollhom id-dar tagħhom li mhi xi ħaġa tajba. Daw ġifieri meta nitkellmu fuq is-saħħa, nitkellmu wkoll fuq l-ambjent anke fuq l-ambjent soċjali, u dan l-ambjent soċjali hemm ħafna naħseb jiena li jista' jittejjeb. Huwa veru li l-alkoħol eċċessiv qed ngħid mhux tieħu ta' tzambit jew whatever ġiex fl-ixkemm birra. Xi ħadd li jkun regolarment jixrob b'mod eċċessiv, hemm ċans li d-dimensja taqbdu iktar? Mela, l-ewwel nett hemm kundizzjoni jekk int mela ejja nitkellmu fuq l-alkoħol, mela bħalma għadlek jien ma tantx inħobb inkun negattiv, ejja nitkellmu fuq l-alkoħol b'mod pożittiv. Tazza nbit aħmar kuljum, mhux tazza ta' żdil mejda. Tazza normali. Tazza normali. Nofs tazza nbit aħmar kuljum. Fih ċertu affarijiet li huma tajbin għaċ-ċirkolazzjoni, l-alkoħol ftit ukoll huwa tajjeb anke għas-saħħa tagħna. Jiġifieri li tixrob ftit inbit aħmar l-aħjar u inbit aħmar kuljum jgħin għaċ-ċirkolazzjoni, jgħin anke xi ħaġa li tieħu gost tagħmilha u jgħin hemm assoċjazzjoni li tgħix iktar fit-tul. Pereżempju l-Franċiżi li joklu ħafna xaħmijiet inkluż ġobon u jixorbu l-inbit aħmar jgħixu iktar fit-tul minn popolazzjonijiet oħrajn li ma jeklux dak il-xaħam jew ġobon u ma jgħidux dak l-imbit. Jiġifieri l-imbit jgħin, l-imbit hija xi ħaġa tajba. Fil-moderazzjoni ġifieri tieħu tazza kuljum mod, tieħu 5 tifliex kemm fil-ġemgħa xi ħaġa oħra. Ħafna alkoħol maż-żmien
jagħmel ħsara fil-fwied, l-alkohol jiġi proċessat fil-fwied. U sa ċertu punt il-fwied ilaħħaq, iżid l-enzimi li huma jkissru l-alkohol u l-prodotti tal-alkohol, pereżempju min jixrob l-alkohol regolarment, ħafna drabi jkollu l-gamma glutamyl transferase huwa waħda mill-enzymes tal-fwied tkun għolja, tkun iktar għolja minn ħadd ieħor li ma jixrobx. M'hemmx ħaġa ħażina, però eventwalment jekk inti tixrob ħafna iktar milli jlaħħaq il-fwied. Qed tagħmel strain fuq il-fwied li għandu xogħol importanti anke li jsaffi d-demm anke mill-affarijiet li jkun hemm it-tossini u anke l-breakdown products tad-diġestjoni u l-breakdown products anke tal-metabolizmu tal-ġisem stess, anke ċelluli xi mietu, il-prodotti li jidħlu fid-demm jissaffew mill-fwied u jintremew fil-bajl li tgħaddi mill-marrara u tmur fil-musrana u tiġi eliminata mal-materjal ieħor li nieklu li jaqpa' ir-residwu. Jiġifieri li tixrob ftit tajjeb, però tixrob ħafna eventwalment jibda jkollok ħsara fiċ-ċelluli tal-fwied u eventwalment jista' jkollok ċirrożi tal-fwied jew fibrożi tal-fwied, jista' jkollok kanser tal-fwied. Però li inti tixrob ħafna alkohol ukoll dak fih ħafna enerġija. L-alkohol jinħaraq, jipproduċi eventwalment zokkor, eventwalment molekuli jistgħu jintużaw biex jiġġeneraw l-enerġija u l-alkohol allura lilek qed itik enerġija, però mhux enerġija li fiha l-vitamini u s-sustanzi, fiha biss l-alkohol. U again, ġibt l-argument l-ewwel li fiha affarijiet tajbin l-inbit. Però l-alkohol ħafna drabi min ikun dipendenti fuq l-alkohol anke jieħu ċertu xorb li jkun iktar qawwi. Mhux hekk. Vodka, whisky, etc. Mhux qed ngħid li whisky mhux tajjeb, għax anke whisky jista' jgħin ftit kuljum jgħin għaċ-ċirkolazzjoni, però kien tieħu eċċess. Tant tkun qed tieħu kaloriji mill-alkohol li inti ma jkollokx aptit l-ikel sustanzi u ieħor. Ara jkun hemm min ikun alkoholiku ħafna drabi kollu nuqqas ta' ċertu vitamini u jista' jimmanifesta f'ċertu kundizzjonijiet speċifiċi ta' mart tal-moħħ. Ħafna drabi jkollhom nuqqas ta' vitamin B, ħafna drabi jkollhom ċertu kundizzjonijiet tal-moħħ. L-alkohol fl-eċċess fit-tul jista' jagħmel ħsara fil-moħħ ukoll, iva. Mhux li huwa fattur speċifiku fid-dimensja, tħares fil-letteratura ssib il-dimensja jgħidlek sigaretti, alkohol iva, ma mhux huwa li huwa direttament li huwa ġifieri min jaqbdu d-dimensja huwa persuna għandu problema tal-alkohol. Imma l-alkohol fit-tul fl-eċċess jagħmel ħsara fl-organi kollha tal-ġisem inkluż anke l-moħħ. Ġifieri għalhekk huwa hemm ħafna affarijiet fil-ħajja li huma tajbin fil-moderazzjoni. Kien hemm każ riċenti is-sena l-oħra. Minn għalija Franza kienet, però jista' jkun sejjer żball u kien xi pajjiż ieħor Ewropew li din kienet persuna li xorbot ħafna ilma f'salt u mietet. 8 litri għandu kien xof daqqa. Però il-massimu li inti tiffiltra mill-kliwi minn għalija huwa 16 millilitru fil-minuta. 16 milliliters per minute. Hekk inti tixrob iktar minn hekk u fit-tul u fil-kwantità, dak li l-mażejjed eventwalment jibda dieħel fiċ-ċelloli u fil-każ tagħha probabbilment beda jidħol fil-pulmun ara jikkaġuna palminija edema bix-xorb tal-ilma u jgħabbi l-qalb b'mod mhux naturali u dispiċċat mietet għax xorbot l-ilma. Se ngħidu li l-ilma ħażen għas-saħħa, jiġifieri f'kollox fil-moderazzjoni huwa tajjeb, ħafna affarijiet huma tajbin, u mbagħad fl-eċċess jistgħu jkunu ħżiena u wieħed minnhom huwa l-alkohol. Id-dimensja taffettwa bl-istess mod anke bħala persentaġġi l-nisa u l-irġiel, jew eżempju hemm tendenza li raġel ikollu iktar jew mar iktar. Ma kontx ippreparata d-domen minn għalija l-irġiel iżjed. Però jista' jkun l-effett minn għalija l-Alzheimer's huwa aktar komuni fl-irġiel. U l-vaskolari, il-demenzja vaskolari aktar komuni minn għalija ftit iktar fl-irġiel, però jista' jkun qiegħed żbaljat ġifieri minn ix-ċert, ma minn għalija iżjed fl-irġiel. Però ovvjament tista' taffettwa żewġ sessi. Però li sintomi xorta l-istess imma mbagħad ta' raġel u mara jew wieħed simili, jiġifieri huma ħafna drabi huma sintomi tan-nuqqas ta' memorja qasira, jiġifieri l-memorja ta' ftit sigħat jew ftit ġranet qabel li tkun l-ewwel li tintlaqat u mbagħad jibdew il-funzjonijiet kollha l-oħrajn tal-moħħ inkluż fejn qiegħed min jien min il-persuna li qed niltaqa' magħha,
l-memorja tibda tispiċċa. U mbagħad jibdew il-funzjonijiet tal-moħħ anke l-moħħ jekk inti m'intix tiftakar xejn diffiċli biex taħseb, mela anke ħsieb jiġi affettwat u jiġi il-funzjoni kollha tal-ġisem. Jispiċċa l-persuna kważi, joqgħod bil-qiegħda fuq f'siġġu jew f'sodda jew nkella l-oppost jiġi aggressiv, wieħed mill-sintomi tad-demenza jistgħu il-persuni f'daqqa jinbidilhom il-karattru, anke jiġu aggressivi anke ma' membri oħrajn tal-familja, ikunu frustrati, irritati, irribjati l-ħin kollu. Tista' tkun ukoll manifestazzjoni tagħha li u sfortunatament il-kura għaw diversi mediċini ħafna drabi kull ma jagħmlu iwaqfu ir-regress għal ftit xhur. Mela jista' jkollok ftit improvement fil-funzjoni temporanju biss. Temporanju jew iwaqqaf li tmur għall-ar għal xi 6 xhur. Mela jkollok isek perjodu ta' 6 xhur fejn tiwaqqaft li qed tmur għall-ar. Però mbagħad terġa' tibda tiggrava bl-istess rata ta' qabel kull ma tkun irbaħt 6 xhur. U id-dimensja ikollha biss tipo problemi li tinsaw hekk jew in-nies li jkollhom id-dimensja jkunu wkoll ikollhom uġigħ fiżiku hekk? Le, uġigħ fiżiku le. Fis-sens il-kundizzjonijiet tal-moħħ ara mhix kondizzjoni li tikkaġuna uġigħ, imma tikkaġuna ovvjament ifhimni il-memorja, t-tibdil tal-karattru, it-tibdil tal-imġiba li kollok aggressjoni jew ir-rabja jew irritabilità jew passività. Ovvjament huma problemi kbar, jiġifieri, le ma sintomi ta' uġigħ speċifiku minħabba d-dimensja biss. Le. Mela, nisimgħu wkoll f'każijiet jiena kelli wkoll relativs tiegħi li ġratilhom li ikollok il-Parkinson u d-dimensja f'daqqa. Parkinson xi ħaġa oħra. Huma relatati li wieħed ikollu waħda u jista' jkun. Parkinson hija kondizzjoni fejn inti jkollok nuqqas ta' mela id-demenzja għadna li ħafna drabi hija nuqqas ta' ċirkolazzjoni għal nuqqas ta' funzjoni tal-moħħ minħabba problemi ta' ċirkolazzjoni. Jew inkella proteini mhux normali mela jkollok metabolismu mhux normali tal-proteini ġewwa l-moħħ u bil-mod il-moħħ in ġenerali jibda jiddeġenera. Ara inti tagħmel CAT scan jew MRI tara il-folds, il-liwijiet tal-materjal tal-moħħ jibdew l-ispazju ta' bejnietom jikber, ġifieri da qed jixrinkja l-moħħ bażikament qed jinxtorob. U dan taraħ fuq CAT scan jew MRI. Allora tittara tibdil direttament dan it-test. Fil-Parkinson's inti jkollok ċertu parti mill-moħħ li jikkontrolla il-movimenti li jonqsulu ċertu neurotransmitters mela ċ-ċelluli ta' bejn taċ-ċelluli tal-moħħ huma ċelluli tan-nervituri huma ċelluli nervini. U daw jikkomunikaw bejniethom bl-elettriku konnessjonijiet ħafna minn daw il-konnessjonijiet bejn dawn iċ-ċelluli. Fid-diversi partijiet tal-moħħ il-tip ta' konnessjonijiet huma differenti fid-diversi partijiet tal-moħħ. Hemm partijiet tal-moħħ fejn iżjed ċelluli jkun grey matter, fejn jkun iżjed konnessjonijiet il-white matter, però in ġenerali għandek dawn il-konnessjonijiet ta' bejn ċelluli huma fiżiċi, jiġifieri jmissu ma' xulxin ishom xar, ishom filamenti li qed jikkomunikaw wieħed ċellula mal-oħra. Però jikkomunikaw ukoll mezz ta' kimiċi. Hemm ċertu neurotransmitters li huma kimiċi li fil-moħħ jistgħu jkollhom funzjoni li jistimolaw iċ-ċelluli nervini jew innaqsu l-attività tagħhom u dawn għandhom funzjoni importanti regolatorju. Waħda minnhom pereżempju hija serotonin li importanti fid-depression għax id-depression għandek nuqqas ta' funzjoni tal-moħħ minħabba nuqqas ta' funzjoni ta' kif taħdem is-serotonin u jkollok pereżempju depression u jekk inti tagħti mediċini li jżidu s-serotonin jew l-attività tas-serotonin tista' tikkombatti d-depression u tħossok aħjar. Però f'dan il-każ huwa dopamine wieħed mill-affarijiet importanti li għal xi raġuni jew oħra ċelluli jipproduċu d-dopamine ġo parti mill-moħħ li jikkontrolla l-movimenti, da jibda jkun nieqes. Ara jkollok ċertu problemi, mela jkollok l-ewwel ikollok movimenti żejda, ara jkollok pereżempju roda. Issa ma rridx ninkwieta n-nies, mela ma qed nitkellmu fuq il-Parkinson's. Mela roda hija li jkollok ftit roda normali.
Mela jiena npoġġi idejja hekk fl-arja jiena ħanara Tħalli għal tiċċaqlaq ammont ftit. ta' ħin. U tħalli iktar ammont ta' ħin u mbagħad jonqos iċ-ċirkolazzjoni li fattur ieħor. Però li jkun hemm ftit ċaqliq isu waħdu mhuwiex tankwiet. Però da jkun hemm kull meta se jmorru jagħmlu xi ħaġa f'daqqa waħda jibdew jitrodu. Għax se jagħmlu xi ħaġa. Mela movement induced tremor. Intu tkun tmur biex titfa' pereżempju ħajta minn ġo labra u għax se tagħmilha f'daqqa waħda tibda titried. Dak jista' jkun sinjal tal-Parkinson's. Ikun hemm problema ta' koordinazzjoni tal-movimenti, mela ċertu movimenti komplessi jibdew ikunu diffiċli. Jista' jibda b'daw il-movimenti fini bħalma qed ngħidu, jista' jiżviluppa mbagħad li anke l-kliem stess jibda jkun hemm diffikultà fil-kliem. Jista' jkun hemm problemi pereżempju aħna ħafna mill-komunikazzjoni ta' bejniet anke fl-espressjonijiet tal-wiċċ. Tal-wiċċ jibda Il-muskoli tal-wiċċ u hemm ħafna muskoli pereżempju li huma involuti pereżempju biex titbissem. Ħafna muskoli. U da l-koordinament ta' bejniethom jibda jintilef għax ikun qed jonqos id-dopamine f'dan il-parti mill-moħħ li jgħin biex jikkoordina daw il-movimenti, biex jikkontrollhom li ma jkunux żejda li jkunu appropriati. Ara f'daqqa waħda jibda jitlef l-espressjonijiet ta' wiċċu, waħda mill-affarijiet tal-Parkinson's. Dejjem ikollhom l-istess wiċċ, ma jkollhomx l-espressività normali. Jista' jkollhom diffikultà tal-kliem, jista' jkun hemm dan ir-roda. Jista' jkun hemm problemi ta' bilanċ, mhux għax il-bilanċ fih innifsu, però il-koordinament tal-muskoli. Li inti pereżempju fil-mixi għandek il-koordinament tal-bilanċ li qed tara l-informazzjoni li tiġi mill-widna fuq il-bilanċ. Il-koordinazzjoni tal-muskoli jibda jintilef, ara dak li jkun waqt li qed jimxi jibda issu jrid jiġru wara ċentru tiegħu nifs tal-bilanċ, ara issu jintlawa l-qoddim jibda jimxi bil-mod, imbagħad jibda jżid malajr u jibda issu jitlef il-kontroll anke tal-mixi stess. U daw is-sintomi jistgħu jkunu sintomi tal-Parkinson's. Fortunatament il-Parkinson's hemm kura li tagħti mediċini li jgħinu biex ikun hemm livell iktar għoli ta' dopamine ġewwa l-moħħ u allura l-funzjoni tintrebaħ xi ftit minn dik il-funzjoni lura. Mela hemm kura għal Parkinson's. Ma jfissirx li mhix kondizzjoni serja fit-tul, hemm anke każijiet li jitfaċċa il-Parkinson's ta' żgħira li ma nafux għaliex, però hija kondizzjoni deġenerattiva. Mela ċertu punt hemm similarità bejn id-dimensja li hemm deġenerazzjoni tal-moħħ in ġenerali u Parkinson's li hemm deġenerazzjoni ta' ċertu ċelloli li huma importanti għal movimenti, però mhumiex l-istess. Okay. Meta bniedem taqbdu d-dimensja, għodi ikunu ċerti li għandu d-dimensja, mhux ġast suspett li għandu d-dimensja. Nistgħu nitkellmu fuq. Forsi tifresh fuq wkoll. Hemm xi lifespan tipo hemm wieħed idum ħajja. Ara, tnaqqaslek il-prospettiva ta' ħajja fit-tul iva, ġifieri min ikollu d-dimensja miktar ċans li jmut wara ċertu ftit snin. Ma nistax ngħidlek preċiż kemm, jiddependi kull każ huwa differenti, il-progressjoni tad-dimensja hija differenti fin-nies differenti. Hemm fatturi oħrajn minn barra d-dimensja x'min ikollu d-dimensja sta jkollu problema ta' ċirkolazzjoni bħalma problemi oħrajn, allura ma tistax ngħidlek eżatt, però li inti jkollok id-dimensja dika hemm tendenza li tqassarlek ħajtek. Iva. Bil-kura tista' tirbaħ 6 xhur, però hija kondizzjoni progressiva ma' żmien iva tqassarlek ħajtek. Alright, issa ħanqelbu daqsxejn ukoll kellna każ riċentament ta' persuna xogħol mifsud li da żviluppa sepsis u spiċċa tilef idejh u saqajh u ma kienx hemm għażla. Volder qal ċaru għalulu hekk ma nagħmluhiex ovvjament. Ma rajt jien ma kontx involut fil-każ. Ħatmu. Però li qed nara mill-gazzetti bażikament. Ovvjament di il-marda minn fejn tiġi għax għalli ovvjament għalulu. Importanti li ma nagħtwix mela għal persuna individwali u għal familja tiegħu. Ovvjament din hija traġedja, mela l-persuna żviluppat kondizzjoni li bdil kondizzjoni l-idejn u s-saqajn mietu. Mela il-muskoli, ċirkolazzjoni tas-saqajn u tal-idejn mietu u kellhom jinqataw daw. U l-persuna ovvjament spiċċat bidea u saqajja maqtuwajn. U din hija traġedja għalija u għall persuni ta' madwarha.
u wieħed jitlob għalih u wieħed jara kif jagħmel biex jgħinu. Però din hija xi ħaġa rari ħafna. Hemm Ħafna. ħafna mart ikraħ u mhux għax naraw każ u nibdew ngħidu din xi ħaġa komuni jew xi ħaġa li għandna ninkwetaw li ħataqbad lilna. Mela x'inhi hija septic shock? Din hija kondizzjoni li kienet iktar komuni fil-passat. Għax jiena kif qed naqra, issa jiena qed nara reports fil-gazzetti. Mhux jekk lela ma tafx il-każ daw qed jgħidu li ġiet minn infezzjoni virali. Din hija l-eċċezzjoni, hija rari. Mela di tiġa kondizzjoni rari, mela tiġi minn infezzjoni virali iktar rari. Għax difatti fit-tixt u tista' tiġi minn virus, tista' tiġi anke minn infezzjoni ta' fungus, candida. Però daw ikunu każijiet eċċezzjonali. L-iktar raġuni li jkun hemm septic shock hija b'infezzjoni jew bin-pneumococcus li hija virus li jagħti il-pulmonite u wkoll infezzjoni fil-moħħ, jew inkella bil-meningite. Għaliex? Għax ikollok bakterja, ġifieri ħafna minn daw il-każijiet ta' septic shock jiġu minn bacterial infections. Ikollok bacterium, meningococcus li jagħti il-meningite, pneumococcus li jagħti il-pulmonite jew jista' wkoll jinfetta fit-tfal anke l-moħħ, pneumococcus u meningococcus li huma tip ta' bakterja. U daw ikollhom il-lining ta' barra tal-bakterja. Mela l-bakterium hija ċellola u mbagħad ikollha is-cell wall u tkun imsaħħa ħafna drabi b'tip ta' cellulose, tip ta' proteina jew karboidrati komplessi. U mbagħad fuq barra jkollha kapsul u din il-kapsul tipproteġiha mis-sistema immunitarja. Naf li qed nidħol f'ċertu dettalji ma dar affarijiet qed nispjegahom kif huma. Ovvjament raw. Mela din il-kapsula bħalma jkun hemm isu tip ta' zokkor fuq barra ta' dan il-mikrobu. Is-sistema immunitarja l-ewwel ikun isu moħbi, allura ma jkollix ir-reazzjoni kontrih mill-ewwel u da jibda jirreplika fil-ġisem. Jew il-meningokokku jew il-pneumokokku. U jkun hemm ħafna. F'daqqa waħda is-sistema immunitarja tinduna li hemm problema u tipproduċi ħafna antibodies li huma proteini li jaqbdu daw il-bakterja u jew iqabduhom flimkien biex ma jistgħux jinfettaw iċ-ċelloli. Jew inkella jikkissruhom. U li jiġri tant ikunu effettivi dawn l-antibodies li jitkissru daw iċ-ċelloli tal-bakterja. U jkun hemm ħafna minn dawn il-proteini jiġru fid-demm. U tikkaġuna reazzjoni immunitarja maġla u xi kultant żejda. Mela jista' jkollok sew il-bakterja qed jirreplikaw, sew it-tossini jipproduċu daw il-bakterja, sew il-prodotti ta' tkissir ta' daw il-bakterja minħabba l-attakk tas-sistema immunitarja, daw kollha jifisser li jkun hemm ħafna proteini mhux normali fid-demm. U r-reazzjoni tal-ġisem ikun li jipproduċi ħafna ormoni jew proteini tal-infjammazzjoni u li jiġri li f'daqqa waħda il-kapillari jew il-sistema vaskolari tiġi stimolata biex tkun iktar attiva mela l-qalb tibda tħabbat iżjed. Il-pressjoni tinżel għax l-arterji jinfetħu. Ikun hemm iżjed ilma li joħroġ mill-demm għal ġoċ-ċelloli mela jkollok nefħa kullimkien. U dawn l-affarijiet kollha flimkien ifisser li f'daqqa waħda mela l-persuna tiġà ma tiflaħx, tiġà għandha infezzjoni, tiġà telala d-deni. Plus f'daqqa waħda l-qalb qed tħabbat iżjed, il-ċirkolazzjoni qed tfalli għax il-pressjoni qed taqa', qed jidħol ilma kullimkien mela qed ikollhom ilma żejjed fl-organi tal-ġisem. U tispiċċa li tiġi f'sitwazzjoni fejn ikun hemm kollass tas-sistema ċirkolatorja mela septic shock. Mela shock huwa meta inti għandek il-qalb mhix tlaħħaq mal-bżonnijiet tal-ġisem. U x'jiġri? Inti f'daqqa waħda għandek l-organi tiġi hemm l-infezzjoni hemm l-infiammazzjoni, plus li jkun hemm nuqqas ta' pressjoni, nuqqas tal-ossiġnu u tan-nutrimenti lill-organi. U jibda jmut kollox, mela jibda jkun hemm daqqa waħda kollass tal-fwied, kollass tal-kliwi, kollass anke l-moħħ, il-persuna tidħol f'koma, il-pulmun jintela bl-ilma, l-organi jintlew bl-ilma, il-pressjoni tinżel, il-qalb ma jkollix biżżejjed ossiġnu biex taħdem istess u qed tħabbat iktar. U l-persuna tista' tmut.
Però parti mill-kondizzjoni wkoll jista' jkun hemm ukoll trombosi fl-arterji u jispiċċaw ħafna drabi jew inkella jkun hemm għax il-pressjoni qed tinżel jingħalqu l-arterji hija komplessa diversi affarijiet qed jiġru. Biex jgħalqu ċ-ċirkolazzjoni fejn hemm bżonn u jiffokaw iċ-ċirkolazzjoni fejn aktar importanti, mela jintelef iċ-ċirkolazzjoni fl-idejn u fis-saqajn. Meta inti tkun fil-kesħa fejn isirlek blu, idejk u saqajk biex id-demm jiġi jinżamm fiċ-ċentru ta' ġismek. Fejn għandek iktar sħana. Ma jmux fl-idejn u fis-saqajn fejn jarmi iżjed sħana, meta tkun fil-kesħa idejk u saqajk jistgħu jsirulek blu jew bojot għax il-ġisem jagħlaq iċ-ċirkolazzjoni hemmhekk. U f'dal każ hekk tinżel ħafna pressjoni jista' jiġri hekk u iċ-ċirkolazzjoni fl-idejn u fis-saqajn jintilfu. Ovvjament jekk tkun iktar fit-tul milli siegħa satejn, il-muskoli tal-idejn u tas-saqajn jibdew imutu kollok il-gangrena. Tmut parti jikkankra parti mill-ġisem. Ovvjament hemmhekk tittaqta dawk il-partijiet. U nqatawlu ideħ u saqajh difatti. Ukoll kellu mid-dera problem fil-kli u għandu anke dialysis. Però di xi ħaġa rari ħafna. Din tiġi tajdi dawn l-infezzjonijiet mhux komuni iva. Kandida hija infezzjoni tista' tikkaġuna septic shock, kandida ma' infezzjoni interna. Però kandida hija xi ħaġa tista' tagħtik l-athlete's foot jew fungal infection. Il-pneumococcus tista' tik pulmonite u nkella anke infezzjonijiet fil-widnejn. Il-meningokokku nistgħu nsibuh f'ħafna nies però jikkaġuna l-meningite ftit. Mela għalkemm dawn il-mikrobi jinsabu fl-ambjent tagħna biex jiġri da kollu huwa rari ħafna. Difatti każijiet bħal daw ftit ikun hawn. Jifieri m'għandniex għalfejn nkunu nkwiet li hawn xi marda ġdida. Ovvjament nħeġġu lin-nies li kull min jista' jgħinu għax ovvjament da jixtieq li jagħmel hekk għandu jkun u nemmen anke l-istat għandu jgħin f'dawn l-affarijiet. Fl-każ li jgħin l-istat. Għax dawn l-affarijiet ovvjament jistgħu jaqbdu l-kulħadd għalkemm huma rari, però naħseb li bniedem imbagħad ovvjament għandek tgħinu. Neqelbu għall-aħħar biċċa żgħira tal-programm, ħaneqelbu ftit żgħira però fuq il-COVID reġa' kellna da żmien ovvjament bħalma jiġri kull sena jiżdiedu l-każijiet u l-ġimgħa l-oħra bħalma se jiġri kull sena. Qalu li kien hemm xi tliet imwiet. Dawwa każ tal-arm jew fil-verità hija normali. Assolutament le. Mela biex nisserraħ moħħ in-nies, in-nies jafu li jiena tħalt ħafna kontroversi fuq il-COVID. Sfortunatament ħafna mill-informazzjoni li ħarġet speċjalment fil-bidu kienet negattiva żejjed. Mela il-marda qatt ma kellha mortalità iktar minn 0.2% fil-popolazzjoni in ġenerali. Il-rata tal-imwiet l-iktar għoli li kien hemm fil-2020 kien ta' 5 minn kull 10,000 taħt is-70 sena. 5 out of 10,000. Mela kienet più o meno id-doppju sa doppju u nofs iktar qattiela mill-influenza tal-istaġun. Ġifieri għalkemm kienet xi ħaġa ta' nkwiet għax kull mewt huwa nkwiet. Però hija marda li qatt ma kien hemm bżonn it-tip ta' reazzjoni li għamilna f'ħafna pajjiżi fid-dinja. Għalaqna l-iskejjel, għalaqna l-portijiet, għalaqna l-airport, għadna n-nies joqogħdu ġewwa. Għall-anzjani għax hija ħafna iktar severa fl-anzjani, dik kienet appropjata. Hawn marda ġdida jekk taqbdek u għandek iktar minn 80 sena għandek mortalità li tista' tasal 5, 10, 15% mela le ħu sieb. Sakemm kien hawn eventwalment il-vaċċin li naqqas il-mortalità b'xi 90% għal ftit xhur. Jekk inti on the other hand tara tfal, ir-rata ta' mortalità kienet 1 kull miljun. Jifieri tfal misshom it-tfal u adulti żgħar misshom baqgħu għaddejjin fil-ħajja normali tagħhom. Illum qed naraw il-marda inqas qawwija għal diversi raġunijiet u waħda tinbidel issir iktar infettiva, iktar tinxteret. Però inqas toqtol, inqas qattiela. Li hija normali. Bħal kull virus ieħor. Bħal kull virus ieħor. Min qal mod ieħor li jekk ikun hawn il-varjazzjonijiet se jkunu iktar gravi, jiddispeċini, ma nafx minn fejn ġabha din l-informazzjoni, difatti ma ġarax hekk. Illum il-mortalità tal-COVID hija inqas mill-influenza għax iddajfet. Mela,
taħt il-45 sena il-COVID dejjem kienet inqas letali mill-influenza bil-bidunet mit-2020. Dawn ma statistiċi ċari ilhom pubblikati wieħed mill-awturi l-iktar serju fuq dan huwa Ioannidis li kemm il-darba kwotajtu. Illum in ġenerali il-mortalità tal-COVID-19 hija inqas mill-influenza staġjonali. Mela għandna nittrattaw il-COVID-19 bħalma nittrattaw l-influenza staġjonali. Nafu li tiġi kull xitwa, għal min huwa vulnerabbli jew għandu mart, jiena fl-opinjoni tiegħi min għandu iktar minn 65 sena u speċjalment minn qatt ma kellu l-COVID għax ħafna drabi l-ewwel infezzjoni tkun iktar gravi. Dawk in-nies hemm lok ta' vaċċinazzjoni, x'il-vaċċinazzjoni tnaqqas ir-riskju li inti tmuti u tispiċċa l-isptar minħabba l-COVID. Il-problema li l-ewwel nett dawn il-vaċċini għandhom is-side effects tagħhom uħud minnhom huma serji. Jiġifieri għandek wieħed minn kull 3,000, 5,000 li jitlaqqam jista' jkollu effetti kollaterali serji. Ġifieri. Hemm eċċess ta' mortalità wkoll ta' xi wieħed minn kull 300,000 wieħed minn kull 300,000 li jitlaqmu jkun hemm mortalità in eċċess. Ġifieri, mhux min imut wara t-tilqim li jista' jkun minn diversi raġunijiet. Però bażikament kaġunata mill-vaċċinazzjoni wieħed minn 300,000. Mela inti dal-vaċċin għandu il-problemi tiegħu, mela jintuża fejn hemm bżonn min huwa friskju ma dak li għandhom l-età li għandhom mart serju u li qatt ma kellhom il-COVID u m'għandux l-immunità naturali. F'dak il-każ it-tilqima staġjonali bħalma tkun żmien tal-influenza meta nafu li dan il-virus huwa virus li jkun iktar attiv fix-xitwa għal diversi raġunijiet. Minħabba l-kessant innaqqaslek l-immunità minn imnieħrek għax ir-riħ kiesaħ inaqqas il-ċelluli tal-imnieħer milli jkollhom l-attività normali tagħhom dawk għandhom importanza bħala l-ewwel livell ta' protezzjoni tas-sistema immunitarja, mela fix-xitwa għandek iktar ċans li għandek influenza, għandek iktar ċans li għandek respiratory syncytial virus, RSV, għandek iktar ċans li għandek is-SARS-CoV-2 tal-COVID, għandek iktar ċans li għandek l-erjaħat anke polmonite. Għax l-imnieħer ma jkunx qed jagħmel xogħlu pas-soltu. Mela dak iż-żmien għal dawk li huma vulnerabbli tajjeb li wieħed jikkonsidra l-infezzjoni lill-vaċċinazzjoni tal-influenza prattikament kull man għandu iktar minn 65. Tal-COVID minn qatt ma kellu l-COVID. Hemm l-infection ukoll hemm il-tilqima wkoll kontra pneumococcus li huwa tajjeb għal min għandu tendenza li jbati bil-polmonite jew kellu xi darba polmonite huwa vulnerabbli. Li huwa tajjeb ukoll vitamina D tgħin dawk li għandhom vitamina D għandhom iktar ċans ibatu bil-COVID iktar qawwi. Mela tieħu supplementi tal-vitamina D tgħin biex inti jekk taqbdek il-COVID taqbdek inqas qawwija. Il-problema li għandi qed joħorġu vaċċin ġdid tal-COVID kull sena. Dana kull darba qed jittestjawh mhux tas-sena l-oħra ta' qabel kienu ttestjaw f'8 ġiden tal-imramma bħala safety. U bħala effikaċja bbażaw fuq livelli tal-antibodies jinbidlu bejn 100 u 300 raġel li ġew imlaqmin b'dan il-vaċċin. Jiġifieri bħala effikaċja ma tantx nista' nitkellem fuq daw il-ġodda li joħorġu tal-COVID. U nispera li eventwalment minflok ikunu tal-mRNA ikunu vaċċini tradizzjonali bħalma kellna l-influenza, eċetera, li naħseb jien is-safety profile tagħhom ikun superjuri. U kif semmejt tajjeb inti għax jien għandek wieħed quddiemek li jien l-COVID ħadd 3 darbiet li naf jista' jkun ħadd iktar. Kull darba l-ewwel wieħed ikun qisu gravi, it-tieni dik hija tendenza hemm anke studju li wera fil-ħaddiema tas-saħħa li wera li kważi ħadd ma jkollu it-tieni darba tkun iktar qawwija mill-ewwel. Il-konfużjoni mbagħad li l-aħħar domanda di, il-konfużjoni li ġieli sfortunatament jien ngħid minn għalli ktib artiklu fuq inti wkoll. Il-ħu fil-li jgħidulek ħu l-vaksin kull sena u fil-li mbagħad qalu isma' qalu però minn ħada jew dik jista' jħum qar wieħed hemm qarħudu wieħed. Ma naħsibx li Ara, jiena naħseb li l-unika argument fuq il-vaċċinazzjoni solidu huwa nies li huma vulnerabbli minn aktar minn 65 sena meta l-FDA kienu approvaw il-booster għal kulħadd. Anke sforzaw jiena ma ħadx il-booster. Sforzaw in-nies jieħdu l-booster anke ma jkollhomx il-karta tal-Green Pass da. L-FDA kienu daru fuq il-grupp li jagħtihom il-pariri, l-esperti tal-FDA. FDA huwa Food and Drug Administration tal-United tal-Amerika. U daw qalulhom, listen,
only in those over 65 il-booster. Daw marru kontrija dik ir-rakkomandazzjoni minflok irrakkomandaw f'kulħadd u l-iktar tnejn min-nies senior f'dan il-grupp li għat il-pariri irriżenjaw dawn ma' nies tobba li kienu qed jiżviluppaw il-vaċċini ġifieri. Dawn kienu nies famużi. U mhux tal-li kitbu artiklu fil-British Medical Journal ma' kollegi oħrajn jgħidu kemm kienet ħażina din l-idea li inti tippromovi l-boosters kulħadd. Għax għandek il-ħsara li rari però tiġri mill-booster u l-benefiċċju huwa żgħir, u speċjalment minn ġa kellu l-COVID. Meta inti ġa kellek il-COVID għandek immunità ma jfissirx ma terġax taqbdek. Però taqbdek ħafif. It-tendenza. Għandek dik l-immunità għal numru ta' snin. Mela dik li inti tuħu booster u inti kollok tfal ta' 18 sena, adulti żgħar ta' 30-40 sena li jieħdu booster li jista' jikkaġunalhom ħsara fil-qalb. Kien hemm diversi każi ta' myokardite wara vaċċinazzjoni, wieħed minn 5,000 wieħed minn 3,000 jiddependi. Il-vaċċin jiddependi hekk hux l-ewwel jew t-tieni t-tielet. Mela li t-tieni tal-Pfizer jagħtik myocarditis daqs infezzjoni tal-COVID u t-tielet tal-Pfizer, it-tieni tal-Moderna ittik 12 darba aktar ċans ta' myokardite mill-COVID fl-adulti żgħar, speċjalment fl-irġiel taħt l-40 sena, mela ma tagħmilx sens. Li inti tlaqqa mill-kulħadd meta daw tiġi għandhom immunità naturali. Però min qatt ma kellu l-COVID u għandu età hemm ċans li dan il-booster jew tieħu l-ewwel darba it-tilqima tnaqqaslek ir-riskju li tispeċa l-isptar jkollok każ qawwi tal-COVID jew kellha tmut. Min qed joħroġ wisq kontra il-vaċċinazzjoni jew in ġenerali jew da speċifiku, ma rridx jinsa l-COVID hija marda qattila. Għalkemm il-mortalità llum inqas mill-influenza. L-influenza wkoll toqtol, l-influenza u l-COVID anke kien hemm iktar l-influenza mill-COVID, kien hemm nies li ta' 30-40 sena li ħadu l-influenza u mietu. Fl-anzjani il-COVID għandu jekk qatt ma kellek qabel u ħadd ma ħadd it-tilqima tista' tkun kaġun li tidħol l-isptar jew ta' mart serju. Ġifieri irridu nkunu bilanċati. Il-bilanċ u l-ewwel nett ma noqogħdux ngħidu li kulħadd għandu jieħu tilqima meta l-marda hija ħafna iktar ħafifa. U t-tieni nett ma rridux ngħidu li l-vaċċin m'għandux l-utilità tiegħu f'dak il-każijiet li huma vulnerabbli. Irrid nsostni hawnhekk għax smajt jiena staġibt li għataw min qed jitkellem fuq ir-radio u jgħid li l-maskri jagħmlu xi effett. Hemm studju mill-Cochrane Collaboration, Jefferson u l-ewwel awtur. U l-istudju kollha li qatt saru fuq il-maskri, randomizzati li huma l-iktar kwalità għolja. Min libes maskra, minn ma libes maskra ma tagħmilx differenza fit-tixrid tal-COVID-19, ma tipproteġikx kontra l-marda u ma twaqqafx mill-ixxerret. Għalkemm qed jgħid li għax m'hemmx evidenza ma jfissirx li ma jaħdmux, hekk noqogħdu sejrin hekk. Żgur mhux kulħadd jgħid li rridu nixorbu l-meraq tal-larinġ biex nipprevenu għaxarna, nistgħu ngħidu li rridu. Ġifieri l-evidenza mhix hemm, ġifieri sfortunatament jiena xtaqt li kieku ħadmu l-maskri, ma jaħdmux. Li taħdem id-distanza soċjali, inti meta inti tkun żmien tal-Mart, inti toqgħod metru l-bot minn ħadd ieħor. Mela se tmur fuq il-bass jew toqgħod bil-wieqfa. Jikku kienek nagħmel, jekk se tpoġġi x'dejx ħadd ma jiflax, idealment tipoġġi ma jkunx ħadd immedjatament. Jekk ma jkunx ħadd mill-familja tiegħek stess, meta tmur ġol folol, ipprova jew evita l-folol, jew ma toqgħodx f'imnifsej ħadd ieħor. Dik taħdem. Però li tilbes maskra hemm l-istudji juru u kien hemm problemi bl-istudji, però dawk l-istudji ma sabux effett. U saru diversi studji, mela ma nistgħux ngħidu li jaħdmu, u jekk jaħdmu probabbilment jekk jaħdmu. Dejjem jekk. Però m'hemmx evidenza, però jekk jaħdmu l-effett tagħhom tant huwa żgħir li saru ħafna studji dak l-effett ma sabuh. Alright, nirringrazzjak ħafna Dr. Soler għax kellna diskussjoni interessanti ħafna u diskutejna d-dimensja fid-dettall u forsi jkun utli anka għal-familjari li għandhom relatives għax nafu li problema serja, ovvjament u l-familjari jibatu ħafna. Nintaqgħu nerġgħu aħna matul din is-sena u xi ħaġa oħra jekk Alla jrid u jalla ma jkunniex problemi serji matul din is-sena. Nirringrazzja t-telespettaturi tal-li kienu magħna llejlu ħeġġixkom biex il-ġimgħa d-dieħla terġgħu tkunu magħna. Grazzi ħafna.